Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Raymond Kitcher. Illum hija ġurnata ferjali. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-għemil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek il-għażiż inkattru l-għemejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David mar u talla l-arka ta' Alla bil-ferħ mid-dar ta' Odepedo għall-belt ta' David. U malli r-refeja tal-arka tal-mulej imxew xi 6 passi, offra b'sakrifiċċju gendus u woġol imsemmen. David libes efod tal-għażel, beda jisfem ħiltu kollha quddiem il-mulej. U hekk David bid-dar kollha ta' Iżrael waslu l-arka tal-mulej bajjat ta' ferħ u daq ta' trombi. Ġibu l-arka tal-mulej u qegħduha f'posta fit-tinda li kien waqqaf għaliha David. David imbagħad offra sakrifiċċju ta' ħruq u sakrifiċċju ta' slim quddiem il-mulej. Meta kien offra s-sakrifiċċju ta' ħruq bis-sakrifiċċju ta' slim, David bierek il-poplu b'isem il-mulej tal-eżerċiti u qassam il-poplu kollu lill-kotra ta' Iżrael, irġiel u nisa ftira ħobs, biċċa laħam u ċappa żbib kull wieħed. U l-poplu kollu telaq u kulħadd mar lejn daru. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-sultan tal-għoli. Ngħidu flimkien. Min hu dan is-sultan tal-glorja? Hu il-mulej setanu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Ngħidu flimkien. Intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-sultan tal-glorja. Ngħidu flimkien. Min hu dan is-sultan tal-glorja? Hu il-mulej tal-eżerċiti. Dan hu is-sultan tal-glorja. Ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. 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 Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew om Ġesu u ħutu baqgħu barra u bagħtu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru. Qalulu, ara ommok u ħutek qegħdin hemm barra u jriduk.
U weġibhom: min huma ommi u ħuti? Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal: dawn nara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla dak huwa ħija u uħti u ommi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Spiss iltaqgħu ma' nies li jiġu l-Knisja sempliċement bid-dmir tal-obbligu, speċjalment nhar ta' ħadd, Alla ħares ma tmux qudies għax inkella tagħmel dnub mejjed. Veru. Imma mhux biżżejjed. Kemm tkun ħaġa isbaħ kieku immorru l-Knisja? Bil-pjaċir, bil-ferħ. Aktar gravi kemm tkun ħaġa kera kieku noħorġu mill-Knisja mdejqin. Għandna nkunu ferħanejn. Iltqajna mal-mulej, smajna l-kelma tiegħu, forsi rċevejnieh ukoll. U għandna noħorġu mill-Knisja bil-ferħ, bl-entużjażmu, b'ħajja ġdida. Ħa naraw il-qari tal-lum biex taraw kemm hu sabiħ. L-ewwel lezzjoni maħuda mit-tieni ktieb ta' Samuel tippreżentanna l-proċessjoni li jagħmel David bl-Arka tal-Patt. Din l-Arka tal-Patt kienet daqsxejn ta' kaxxa. Xi 4 piedi, b'żewġ piedi, b'żewġ piedi. U kemm fija il-kmandamenti ta' Mosè. Din l-Arka tal-Patt kienet għażiża ħafna l-poplu Ludi. Kienet sinjal tal-preżenza tal-Alla. Din l-Arka tal-Patt ġieli ħadu anke fuq il-kamp tal-gwerra biex Alla jiddefendihom, biex Alla jieħu ħsiebhom, biex Alla jipproteġihom. U jekk tiftakru ftit ilu rajna li meta kien hemm Sawl qed jiġġieled, niżlu kienu qegħdin jitilfu, marru ġabu l-Arka tal-Patt, miet Sawl, miet Jonathan u tilfu l-Arka wkoll. Tilfuwa. Rebħu ilhom l-edewwa. Ejja. Kienet sinjal tal-preżenza tal-Alla, kienet telfa kbira. Miet is-sultan, miet it-tifel tiegħu, tilfu l-Arka tal-Patt, telfa mill-ikbar. Wara dik it-telfa, l-Arka tal-Patt tilfet ukoll l-importanza tagħha qisu fost il-poplu Ludi. U llum qegħdin naraw il-David fis-silta tal-lum. Itellew din l-Arka tal-Patt f'Ġerusalemm. Jagħmlu proċessjoni sabiħa ħafna. Jgħidilna hawnhekk malli r-reffija tal-Arka tal-mulej imxew xi 6 passi, offra b'sagrifiċċju gendus u għoġu l-imsemmen. David liebes efod tal-għażel beda jisfen bħiltu kollha quddiem il-mulej. Proċessjoni mill-ikbar. David kellu f'moħħu li jagħmel din l-Arka tal-Patt f'Ġerusalemm, u hekk Ġerusalemm tkun mhux biss il-belt ta' David, mhux biss iċ-ċentru politiku, imma wkoll iċ-ċentru reliġjuż. Ara xi ħsieb ta' David. Ġerusalemm mhux biss iċ-ċentru politiku tal-pajjiż, imma ċ-ċentru reliġjuż, hemmhekk hemm il-preżenza tal-Alla. Kemm sabiħa. Jekk tidħol ftit fil-fond ta' din is-silta, tinduna li San Luqa fil-Vanġelu meta jsemmilna iż-żjara tal-Madonna għand Elisabetta għandu f'moħħu din is-silta. Ara, mhux aktar l-Arka tal-Patt is-sinjal tal-preżenza tal-Alla imma l-Madonna. Il-Madonna wkoll tmur għand Elisabetta bil-ferħ iġġor lil Ġesu u Ġwanni
jisfen fil-ġuf ta' Elisabetta. Bħalma David zifen qudiem l-arka tal-patt. Qed jagħmel Luqa qed jagħmel parallelizmu strett bejn dan l-episodju il-proċessjoni bl-arka tal-patt lejn Ġerusalemm u żjara ta' Marija għal Elisabetta kemm sabiħa. Ħanitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum, Vanġelu San Mark. Ġesu kien qed jipprieka mdawwar b'ħafna nies. U xi ħadd qallu hawn ommok u ħutek rridu jkellmuk. U Ġesu jissorprendina. Jgħid min huma ommi u ħuti? Min huma ommi u ħuti? Hawnhekk qiegħed ibaxxej lill-Madonna? Le, x'hemm minn dan? Qiegħed jinkludi lilna lkoll. Aħna il-familja ta' Ġesu. Kemm sabiħa din l-espressjoni. Irrifletti ftit fuqha. Aħna il-familja ta' Ġesu. Aħna li nfittxu li nagħmlu r-rieda tal-Alla. Aħna li nħozzu il-kelma ta' Ġesu. Aħna li nġorru anke ġewwa fina lil Ġesu. Aħna l-familja ta' Ġesu, kemm hija ħaġa sabiħa. Naħseb bħala proponiment quddiem dan il-qari tajjeb kieku nkunu sinjali tal-preżenza tal-Alla. Quddiem l-oħrajn xi noħorġu mill-Knisja mhux spiċċa kollox. Imma aħna messaġġiera tal-preżenza tal-Alla fid-dinja ta' madwarna. Id-dinja mudlama, id-dinja tad-dnub, id-dinja tat-taħwejt. Aħna sinjali tal-preżenza, messaġġiera ta' din il-preżenza tal-Alla fid-dinja tagħna. U t-tieni, kemm ħaġa sabiħa kieku xi noħorġu mill-Knisja, niftakru li aħna fl-aħħar mill-aħħar kollha il-familja tal-Alla. Daw kollha li jemmnu, daw kollha li jgħozzu l-kelma tiegħu. Mhux dak iwa u dak le, u dak iwa u dak le, imma aħna il-kol kemm aħna msejħin biex nkunu il-familja ta' Ġesu. Il-familja ta' Ġesu. Fil-rispett li nuru lejn xulxejn, fil-imħabba li nuru lejn xulxejn, fil-caring li nuru lejn xulxejn. Aħna nsiru l-familja ta' Ġesu. Nżommu l-mulej, nżommu dil-kelma tal-Alla f'qalbna llum. Nożżuha u nimmeditawha. Ħuti Alla jrid jiġborna madwaru bħalma jagħmel missier li jħobb lill-uliedu. Ejjew bil-konfidenza tal-ulied nagħmlu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu. Isma' missier it-talba ta' wliedek. Isma' missier it-talba ta' wliedek. Sabiex il-mixja tal-knejjes insara lejn l-għaqda sħiħa ta' bejniethom tkun mibnija fuq is-smigħ tal-kelma tal-Alla u t-tfittxija tar-rieda imqazza tiegħu nitolbu. Isma' missier it-talba ta' wliedek. Sabiex in-nies ta' kull kontinent fid-dialogu u r-rispett lejn xulxejn isiru dejjem aktar il-familja waħda li jrid Alla nitolbu. Sabiex l-insara iħallsu lejn il-bnedmin l-oħra kollha u l-aktar lejn dawk imwarba minn kulħadd bħala aħwa fi Kristu nitolbu. Sabiex bħal Marija aħna wkoll nisimgħu l-kelma tal-Alla u nwettquha fil-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna l din l-Ewkaristija, għatina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal ruħ Raymond Kitcher biex tinsaħħ tijietu kollha
u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawn kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem. Nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Nitolbuk speċjalment għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom. Nitolbuk mulej għal dawk li jduru bihom. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja tagħhom. Biex ma jinsewx li huma membri ta' familja ta' Alla. Nitolbu. U Alla inti rid toħroġ minnek innifsek biex tarrafna l-imħabba tiegħek. Onfoħ fuqna n-nifs tiegħek u oħloq ġewwa fina ruħ ġdida biex ningħataw kollha kemm aħna lill-oħrajn bħalma Kristu jingħata għalina u issa huwa msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qana mulej jumnuniek ma' qudiemek u għamil li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrul. Naddafni mulej Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem mulej l-offerta tagħna u għamel li jkun ta' fejda għad qaddejs bis-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna l-kol tajtna li nieħdu semm il-milja tiegħu. Għax ħadd li kellu natura ta' Alla xejjel lilu nnifsu u b'demmu li xerred fuq is-salib għaqqad fi stliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li kla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Raymond Kiċer li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxoxta għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu inħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejl id-dinja. Dan il-ġisem u d-demm għat-tis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħasen. Żommni dejjem lejn il-kwandamenti tiegħek. Tħallina qatt nferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja dejjem.
Inu bil-wiefa u bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek
infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għammel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna. Bi Kristu siedna. Ħanejdu t-tlieta vamarijiet lil Madonna li talbitna hija stess minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.